Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti kif naħseb tafu u indunajtu, illum bdejna sena liturġika ġdida bi preparazzjoni għal festa tal-Miliet, l-ewwel ħadd tal-Avvent. Il-liturġija tistidilna, l-liturġija tal-kelma, f'dan iż-żmien ta' Avvent li huwa żmien ta' penidenza, għalkemm aħna din insejnija. Huwa żmien ta' preparazzjoni u ta' penidenza. Tistedilna biex nieqfu ftit fil-ħajja tagħna u nirriflettu li l-Miliet mhuwiex biss divertiment, mhuwiex biss xiri ta' rigali, imma wkoll huwa preparazzjoni nieqfu ftit fil-ħajja tagħna u nippreparaw qalbna biex nirċievu l-Ġesu. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ Toni Vella u l-Erweħ tal-familja Cardona, ejjew narfu ħtijietna billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' Emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħek fil-leminija tiegħek u jistħoqilhom jiksbu s-saltna tas-sema. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Int mulej missirna, ismek il-feddej tagħna minn dejjem. Għaliex mulej iġġelna nwarbu minn triqtek u twebsilna qalbna biex ma nibżawx minnek. Erġa' lura minħabba l-qaddej tiegħek, it-tribujiet li huma wirtek. Mhux li kont iċċarra tismawiet u tinżel minn hemm u jiteżżu l-muntanji quddiemek meta int tagħmel ġubijiet li ma konniex nistennew u sa mill-qedem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semmet, għajn qatt ma rat Alla bħalek, Alla li ħabrek għal min jittama fih. Int tilqa' lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ lil dawk li jiftakru fi triqatek. Ara, int kont magħda palina u aħna dnibna, domna fi dnubna u kontrik omna l-ħafna żmien. Tniġġisna l-kol kemm aħna bħal ċaruta maħmuġa, l-aħjar Emejjel tagħna. Bħal werqa l-kol dbilna u ħżunitna bħal riħ ġarrowna. Ħadd m'hawn li jsejjaħ ismek li jitħarrek biex iżomm miegħek, għax int ħebejt wiċċek minna u rħejtna f'idejn ħżunitna. Madankollu mulej int missirna, aħna t-tafal u intu l-fuħari, aħna l-kol emil idejk. Il-kelma tal-mulej, rodu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, reġġana li konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Iżrael għati widen, int li għad fuq il-kerubini iddi. Għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana. Ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġej Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u ara u żur il din id-dilja u ħsib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li ntkabbar talik. Ngħidu flimkien,
reġġana li konna Alla tal-eżerċi, itfa' fuqna dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħadd tkun idek fuq il-bnedmin tal-emintek, fuq il-bniedem li int saħħaħ talik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek, ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċi, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostolu Korintin, Ħuti, grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena niżaħħar dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk m'intom nieqsa minn ebda don, intom li tistennew id-dera ta' Siedna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bl-ħtija fil-jum ta' Siedna Ġesu Kristu. Alla iżom kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' ibnu Siedna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Uri lilna Mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-Mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kunu għajnejkom miftuħa, isru, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, u lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisar. Mela jisru għax ma tafux meta jiġi jsejt id-dar, jekk hux fil-għaxija, jew f'nofs il-lejl, jew xi ħin x'ħin jidden is-serduq. Jew inkella mas-sebħ li ma jmurx jiġi Alla rrieda u jsibkom reqdin. U dak li qed ngħid lilkom qed ngħidu għal kulħadd. Isru. Il-kelma tal-Mulej. Jekk naqbdu l-liturġija tal-kelma tal-lum, jiena żewġ frażijiet laqtuni li ħanejt kelma fuqhom kemm għalija u kemm għalikom. Tajjeb li aħna anke ngħixu iż-żmien tal-liturġija. L-ewwel nett tafu li Ġesu ġie 2023 sena ilu u ġie biex li jsalvana aħna f'dan iż-żmien tal-Avvent. Il-Knisja tgħidilna iqfu, irriflettu, għax ħanerġgħu nikkommemoraw it-twelid ta' Ġesu. Mela Ġesu ġie, qegħdin nikkommemoraw u għad irid jerġa' jiġi għalinna hu stess. Bħalma rajtuni tiela, għad irid nerġa' niġi. Meta ma nafux. Ħanibda mill-ewwel qari. F'nofs il-qari nsibu dan il-kliem mhux li kont iċċarrat is-smewiet
u tinżel minn hemm. Mjaf kemm ngħiduha fil-ħajja tagħna din, anki fil-ħajja tagħna personali, meta l-affarijiet fil-ħajja tagħna ma jkunux sejrin sew, jew meta naraw id-dinja ta' madwarna sejra lura f'dak is-sens naqset il-paċi, naqset il-ferħ, il-ħajja saret maġla, niġru u ma nafux wara xiex qed niġru. Naħdmu u ma nafux għaliex iridu dejjem naħdmu aktar. Qisu m'hemm tmiem qatt ta' din il-ħajja maġla u l-avvent dan hu l-iskop tiegħu. Iqfu. Kemm hu diffiċli tieqa fil-ħajja tal-lum. Jiena mhux biex ngħidilkom, imma kont sifirt biex nagħmel irtir. Mort f'kunvent tal-monaċi. U hemmhekk la għandek internet, tittiekol fis-silenzju, m'għandekx television, m'għandek xejn. U m'iniex ħanejt niċħad u ngħid li sibta diffiċli l-ewwel ġurnata. Ħafna. Għax la tista' titkellem ma' sħabek, kien għal-qassisejn dal-irtej. Imma jmorru ħafna familji wkoll, Bożi, fil-Piemonte fl-Italja. La tista' titkellem, tittiekol fis-silenzju, tiekol jpoġġulek fuq il-mejda, flaxi għandek update xi ħaġa ma tistax tmur fil-kċina u tikolha. U għal-bidu l-ewwel ġurnata rajta ftit bi kbira jiena, u mingħajr mobile, u mingħajr internet. Però x'inġejt lura Malta qed xi dwejja ħanerġa' nidħol f'din il-ħajja hekk maġla. Ma ngħaddix mingħajr mobile, ma ngħaddix mingħajr ma. U hekk qed x'inkont nirrifletti fuq dan iż-żmien ta' avvent. Ħajjitna saret skjava ta' dawk l-affarijiet li hawn madwarna. U l-Vanġelu tal-lum fuq dan ikellemna. Torqdux ma jfissirx tpoġġi rasek fuq l-imħadda u torqod ta'. Imma aħna meta nkunu nistennew il xi ħadd, speċjalment jekk xi ħadd li nħobbu, ikollna l-ħerqa f'qalbna. Aħna sirna m'għadna nistennew il-ħadd u lil xejn. M'għandna paċenzja ta' xejn. U l-Vanġelu tal-lum qed jistidinna iqfu. Kull ma qegħdin nagħmlu madwarna kollu jgħaddi mingħajru, kollu kemm hu ngħaddu mingħajru. Mhux ħammutu bil-ġuħ, ħadd qatt ma miet bil-ġuħ għawdex u Malta. Ħadd mill-istorja kollha ta' Malta naħseb ħadd qatt ma miet bil-ġuħ. U aħna naqtaw qalbna. U Ġesu dan li qed jgħidilna li tisar ifisser tisar fuqek innifsek. Ġesu fil-parabola tal-lum jgħidilna kien hemm raġel li ġie f'din id-dinja 2000 sena u 2023 sena ilu, ġej jżurna, telaq afdalna fidejna id-dinja. Kulħadd bix-xogħol tiegħu. ċar il-Vanġelu huwa ċar. Ħalla min wassa, ħalla kulħadd fuq ix-xogħol tiegħu u għalinna tħallux id-dinja tal-jinakom. Dik tifisser ta' ma torqodx. Tħallux il-qalbkom tkun għal-jinata. U x'jiġri lna aħna? Jien naf x'jiġifieri, x'jiġri lilu wkoll. Xi noħroġ minn hawn u mmur barra, 1000 ħaġa jiġu ġo moħħok. U għax trid tagħmel hekk, u għax trid tiġri hemm, u għax itfal hekk, u għax hemm hemmhekk. Tgħid li fader ma dan mhux affarijiet tad-dinja, kif ikollok il-familja forsi int ma tafx jiġifieri, ukollkom raġun. Però t-tfal tagħna kollha jafu jaqtaw għal rashom ta' x'in jikbru. U xi darba jridu jaqtaw għal rashom mingħajrna. Jiena l-bib ta' qalbi, qiegħed nindukrah dan li qed jgħidilna Ġesu. L-avvent għadu dak iż-żmien li jien nipprepara ruħi, jien niftakar meta konna żgħar. Jien din ukoll tliftataw jiddispeċini kultant. Tiftakru meta konna żgħar, jien meta kont żgħir,
Dan iż-żmien kont nieda nintilef quddiem presepju. Kont noqgħod nara l-bambejn u l-Madonna u San Giuseppe u l-figuri li hemm fil-presepju u nimmaġina li qiegħed hemm. Nara l-Ġesu fil-grotta. Ma baqalniex ċans nagħmluh dan. L-avvent sar parties, anki għalija ta' ġen biex nara li nixtri regali lil kulħadd, ġen biex nara mifa ħanġib il-flus biex nkun nista' nixtri regali lil kulħadd, parties fuq ix-xogħol, meta l-avvent huwa żmien ta' preparazzjoni bil-vjola ta' penidenza. Insejnieh dan l-aspett aħna mhux penidenza, nibdew ndoq il-mużika minn xahar qabel fit-toroq, ħwienet kulħadd irid ibih. Il-miliet tlifna s-sens tiegħu. Xi fisser għalija l-miliet bħala saċerdot, bħala missier ta' familja? Qiegħed verament nifhem x'inhu l-miliet, jieħa nissuġġerixxi xi ħaġa biex ngħixu forsi ftit l-avvent aħjar. L-ewwel nett li nagħmel dmiri sewwa, dan ifisser li ma torqodx fil-familja, ma' marti, ma' wuliedi. Mhux biss li nipprovdi materjalment, imma anke spiritwalment. Ejjew nieqfu ftejt ma' wliedna jekk ikollna ċans, għax illum aqqas ċans tiltaqa' ma' wliedek. Ejdu li intom tafu iktar minn kemm ikolkom ħin flimkien fil-familja f'dak is-sens meta tkunu kollha d-dar flimkien. Forsi f'ġimma tkun laki jekk tiltaqgħu darba u tieklu darba flimkien. U dan hu li qed itellifna lilna għax kulħadd għandu minn hemm minn u jien nixtieq li nippruvaw niltaqgħu darba fil-ġimgħa, nieqfu 5 minuti. Mhux quddiem dan il-bambejn imma x'qed jiġri, Ġesu ejja twilet f'qalbi. Ħallili ftit vojt f'qalbi. Naqra silta mill-Vanġelu, naf li tqassmu xi kotba mid-djoċiżi ta' Għawdex biex nitolbu. Anke ktejdu l-kumpita li hija talba tal-aħħar qabel ma torqod bħala familja, jekk mhux il-familja kollha intu martek. Iwa ħaġa kbira nieqfu nkellmu ftit il-Ġesu bi preparazzjoni għall-miliet. Nieqfu quddiem dan Ġesu li ġie fid-dinja, fetaħ is-smawiet, niżel għalija meta kien jaf li ħan ittradih, ħan itħaq bih, ħan idej bih, ħan teħ bis-sieq, mhux ħanħobbu dejjem, frattant ġie u taħajtu għalija. Għax anki r-rispett uman jitloba din. Dan hu li tfisser nibqgħu u l-Knisja dan li qed tipprova tgħidilna taf l-avvent f'dawn l-4 ġimgħat. 3 tiħdud, 4 tiħdud laqas huma 4 ġimgħat, mhux dejjem ikunu 4 ġimgħat. Iqfu ftejt mill-ġen tal-ħajja, Fader Vinci ftejt mill-ġen li għandek f'ħajtek. Tiġri law, tiġru lem, anki aħna ta' fil-pastorali ta' qoddis lem, tqara lem, u ma nsibux ħajn ftit ħin nitolbu. Kif nista' jien nagħti lil ħadd ieħor jekk jien m'iniex nieqaf nitlob ftejt? Ġifieri din għalina wkoll ta' kemm qed insib ħin fil-ġurnata nirrifletti ftit fuq l-imħabba ta' Ġesu jew li mmur nagħmel vista lil Ġesu sakrament. Ngħaddimu quddiem 1000 knisja anke meta qed nagħmlu shopping. U ħadd minna ma jidħol jgħidlu Ġesu dan hu l-avvent tiegħek qed nistennik tiġi. U nispiċċa l-aħħar punt għad irid jerġa' jiġi. Il-ħin tagħna mhux il-ħin ta' Alla. Is-Salmista jgħidilna l-100 sena tal-bniedem hija sekonda quddiem Alla. Għax Alla m'għandux ħin, fejn m'hemmx materja, m'hemmx ħin, din ftit filosofija. Jekk m'għandi tgħidli mur kejjilli jminaw, tgħidli l-punto di partenza minn fejn nitlaq biex naqbad l-inċis, sa fejn nasel, issa fejn m'hemmx oġġetti, għax kollox huwa spirtu, x'ħadd kejjel. Immaġina mmur nibatek fl-ispazju ngħidlek kejjilli ma nistax ngħidlek minn hemm sehem għax m'hemmx xejn fl-ispazju. Issa allura il-ħin huwa xi ħaġa tagħna tad-dinja vvintajni aħna. Is-sekonda vvintajni aħna, il-minuta vvintajni aħna, is-sija vvintajni skont ix-xemx. Kollox invenzjoni. Għal Alla il-ħin ġifieri jista' jiġi xi jinserdu, jista' jiġi bilej ma nafux. Aħna nissoponu li ħajjiġi xi ikolli 80 sena, 90 sena, 60 sena. U iva baqa' nissoponu. Però meta ħajjiġi
la jien ma nafuqqas intom. Għalhekk irridu nkunu il-preparazzjoni dinjità li ngħixu ħajjitna kif suppost, fil-familja fuq il-post tax-xogħol u nipprova ngħix ta' nisrani. Dini li noqgħod attenta li meta jiġi għalmenu ngħidlu mulej jien provajt. Imma mhux nabbandunaw kollox, għax it-tentazzjoni tad-dinja kbira biex nabbandunaw kollox. Illum qed ngħixu f'dinja fejn Alla ma jeżistix. Id-dinja tagħna llum hekk tgħidilna Alla ma jeżistix. Għandna x-xjenza, għandna il-mezzi kollha. Kieku nistgħu nneħħu l-Ġesu bambejn mid-djar u mill-iskejjel u mill-postijiet ta' xogħol inneħħuh. Mhux kulħadd imma din id-drawa l-miliet sar inneħħu l-Ġesu għax qed joffendi l dak, qed joffendi l-ieħor. Li ejjew nkunu gburejn nirrispettaw ir-reliġjoni tal-aħħar ma nkunu gburejn mill-fidi tagħna. Alla ma joffendi l-ħadd, min joffendi xi ħadd meta bniedem ta' ħajtu għalina, dak huwa offiża. Għalhekk nitolbu l-Ġesu ta' qed din l-għajnuna biex dan l-avvent jien din ħanetikom isa homework, mhux homework ta' manki ħanetija lili nnifsi. Ippruvaw nippruvaw nieqfu ftit kuljum u naqraw biċċa Evanġelu jew ngħidu rużarju jew ħaġa li ma nagħmlux, imma naħsbu ftit fir-ruħ tagħna biex inkunu qegħdin nistennew lil Ġesu, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sanqunu bil-wieqfa li flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Nisel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bagħata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza, hija tal-sema fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' fl-imkien missier u mal-liben u tkellem b'fom il-profeti f'Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Wara li smajna l-kelma tiegħu irresqu it-talbiet tagħna lill-Alla tagħna. Sedda il-Knisja sabiex imqawwija mill-Ispirtu tiegħek tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lil bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk mulej għas-setanejn tal-art sabiex jaħdmu ħalli ssaltan il-paċi fl-art imqazza u fil-pajjiżi kollha fejn hemm il-gwerer nitolbu. Tolbu għalina l-koll sabiex inkunu tassew tfal fidejk, sabiex tiffurmana skont ir-rieda tiegħek nitolbu. ħatkun għalina Ummuk Marija l-għalliema tagħna sabiex narfu nisru u nitkejjew għall-miġġja tiegħek nitolbu. Għatina mulej il-qawwa li narfuk fil-preżenza tal-morda u fħutna li huma fil-bżonn biex naqduhom b'imħabba u b'rispett nitolbu. U Alla li tħabbrek għal min jittama fik il-qadawn it-talbiet tagħna permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Biex tifdina Benedetto sei tu, Signore.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq din l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li jien tatina fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebt tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar fid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax int stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-idnu tal-glorja tiegħek u bla jeda ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Quddusija, Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġa rat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikulari llum nitolbu għar-Ruħ Toni Vella u l-erwieħ tal-familja Cardona,
nitolbuk mulej biex iddaħħalhom qudiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan Ġesu, kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija jinżel fostna, bħalma niżel 2000 sena ilu. Għalhekk jew nitolbu l-dan Ġesu, it-talba li hu stess għallimna u ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa mkull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares xleħtijietna, żares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fija li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Id-demm ta' Kristu ħaresna ħajja ta' dejjem.
Grazzi o Ġesu li ġejt fil-qalb tagħna. Grazzi ta' dan iż-żmien ta' preparazzjoni għal miġja tiegħek. Nitolbuk tatina l-kuraġġ li ma naħsbux biss fl-affarijiet u l-preparazzjonijiet materjali, ma wkoll insibu mument matul il-ġurnata biex niltaqgħu miegħek, biex nippreparaw il-qalb tagħna biex nassu l-ħajja spiritwali tagħna, biex meta tiġi ssibna nisru kif dejjem tixtieq int. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalihom minn ġbarna jkunu taġġita għalina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u l-fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nqalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.